tidher raħ. Kixfinna l-biceps u triceps tiegħu. Ma xi sħana m'għandux jaqsam xejn. Jiena qalu li tħobb Rio. Xogħol kontu xogħol sejjer biex kultant. Jien ħaddim naħdem iktar. Jien qalu li tħobb Rio. Laqqas xejn. Skont it-tempu. Jiena mfuq qed jindikaw li jekk iħoss il-Bart nagħti. Qed jindikaw li illi anka kif qed issuq dal-aħħar. Ejwa. Bidi barra. Bidek barra u hekk jiġifieri. Anka sellem in-nies. Iskanta. Ikka taqbad it-tazza tal-ilma jekk iżomma daf. Kollox. Ġew it-tiġijiet issa. Jien qalu li anka kif tnaddaf widnejk. Ukoll differenti. Tieħu daw il-pożizzjonijiet. Kollha informazzjoni perfetta. Milli qed jinformaw. M'għandek xejn fake news. Però ismani, Matteo, s'issa bħallum ġurnata bħal di. Mhux aħjar ġibtinna nofs tużana pastizzi. Taħseb? Għalfejn pastizzi mhux pereżempju dullija. Jew bettieħa. Mhux iktar tifriskak. Għax hekk imdorrin. Le, ma bħal ġurnata bħallum, min qed isegwina, mhux sabiħu, dak li jkun jgħidlek. Pastizzi dejjem sbieħ. Inti għandek l-asla fil-ħajja. Ekku. Ġifieri, jekk inti l-intenzjoni li keċċio. Fimni, daw, għalu li għala ġidu fidu, għalu li basta fidu barra u ġidu fidu. L-ewwel ħaġa li għalu li. Tittomodo għaddej pari. Tittomodo miktar il-klima u ġew, ġifieri minna ħatija kiva. Jiena ovvjament. Xejn ħażin, imma ormai tal-mestier, ġifieri. Ekku, il-leader. Le, il-kelma tiegħi hija dik, tkun dik. Il-kelma tiegħek tittomoda. Tittomoda naqra iktar. Però apparti il-gosti. Il-verità hija illi ħafna minna, ġifieri ġibtlek eżempju bil-pastizzi, għaliex ħafna minna jgħidulek issa bħallum jien kif Ekku. Apparti li t-tiekol u tieħu pjaċirek, imma bħallum festa. Ħanoqgħod relax, ħanoqgħod nagħmel training. U naqbel magħhom. U daħat ma qal illi inti trid mitnejs għal ħadd ħdutu festi illi dejjem tiekol bil-pinna u bil-klamar. Dejjem għandek l-għażla, f'liema sens. Illi jekk fil-maġġoranza ta' żmien ġan, ħanamel li suppost. Mela kiena matul il-ġimgħa m'għandix raġuni għalfejn nieqaf għand tal-kantunera nieħu l-pastizzi. Imma jiena nista' nipprepara xi ħaġa aħjar. Illi jew waqaftu xtrajta pereżempju u hija iktar ħelti minn oħrajn, jew preparajta mid-dar, mhux aħjar nagħmel hekk matul il-ġimgħa biex meta jkolli hekk kif tajt inti festi, inkun nista' naffordja nagħlaq għajn waħda. Imma vera tista' taffordja għal kollha. Pereżempju, sħabek il-Juventini. Iva. Għadhom kemm ħadu. Sħab il-Juventini, inti Juventini. Ejt aħna. Ngħidlek li sħab aħna. Intom ġew. Aħna xejn, għaxin x'għandix naqsam ma' Aħna mhux qed nitkellmu aħna. Jien nammirhom u daqshekk. Għaw Juventina u Malta taħsibhom kun jom Anjel. U mhux taħsibhom mexxu huma. Jew Allegri l-aħjar bidlu dak, Allegri aħna ma tantx kien joġobna lanqas tal-Milanisti ħanejdu. Anyway, mela għax illum ġurnata tal-Allegri. Tal-Allegrija. Qabel xejn. Anyway, mela Ġan, insejx kont se ngħid. Insejx kont ħatejt. Ma nafx fejn konna. Sħab il-Juventini. Bravo, very good. Mela, sħabek il-Juventini, wara li ħadu l-lik. Juventus. Nitfixket. Xħadu. Wara li ħadu l-lik, l-lik minn il-Champions, tajjeb. Taro, jixorbu l-birra, il-xampanja, etc. Emmin għajdlek skandlu. Jina ngħidlek, dak huwa eżempju ċar, illi inti kif hemm ħinijiet li tirsisti, hemm ħinijiet ukoll illi tiddeverti. Issa, kemm ikun aħjar Ġan, u hawnhekk nixtieq nasal, illi inti taqqad id-divertiment ma li tasal anka għall-ambizzjonijiet li għandek. Mela tirsisti u tiddeverti jistgħu jkunu flimkien. Il-famuż exercise u hemmhekk il-punt ta' kollox nixtaq titkellem illum. Inti tista' tagħżel illi jew tagħmel xi ħaġa illi taħdem għaliha kontra qalbek. Jew tant inti tagħmilha mill-qalb li jitixbdek leha. Li vera taħdem xorta, għax bħal kollox titaħdmela. Imma illi qisha tixbdek. Aħna l-irġiel pereżempju biex min qed jarana llum anke nawguralu l-ewwel nett il-festa tajba. Min mhux soltu jismana dejjem nitkellmu fuq każijiet li tista' tagħmel affarijiet konkreti u reali biex anke inti tejjeb id-dera tiegħek u kif tħossok. Ġan, aħna l-irġiel pereżempju jattirana ħafna il-futbol. Ħafna minna jkunu looking forward li darba fil jew tant l-aħjar darba fil-ġimgħa jkollna logħba five-a-side. Isek laqqas tara problema, taf li ħadd itħabat, ħadd eriq. Imma isa tixbdek, ħiġri għasar il-ħamis ħana nagħmlu. Għax tkun mal-ħbieb tiegħek għax ħadd idħak xi daħka. Mela, mbagħad hawn min jagħmel kif għamlu il-Juventini li ċelebraw, ikunu qed inifittxu għall-birra ta' wara wkoll. Parti mill-avveniment. Anyway, imma dik il-five-a-side tiġbidhom lejn l-exercise.
Issa jiena immaġina niġi fuqek Ġan. Ngħidlek Ġan hi, l-aħjar tip ta' training li huwa hekk u hekk. U inti dat tip ta' training ma taħmlux. Għajdli kemm il-darba ħatamlu. Forsi tkun minn dak it-tip ta' il-minoranza totali illi għamlu dak kollu li hemm bżonn anka kontra qalbhom imma tant huwa minoranza Ġan illi mhuwiex worth it. Li ngħiduha wkoll kif inhi, il-ħajja tiġi kera. Jekk inti ħatoqgħod titħareġ f'xi ħaġa li vera m'għandikx pjaċir, dejtek tittikol bil-fors jimpressjonawni daw li jqogħdu jieħdu daw ix-shakes pereżempju. Ħajja, jinsa bih it-tieni jew xi biċċa laħam. U again, tiltaqa' mal-minoranza Ġan illi jgħidulek nippreferi nixrob milli noqgħod niekol. Tiltaqa' ma' kollox fil-ħajja bħal kulħadd. L-importanti kulħadd b'gost ieħor, però li titlef mill-pjaċiri tal-ħajja naqblu. M'hemmx sabiħ. Mhix worth it. U normalment li ħajxilek Ġan, jekk inti tlift minn daw il-pjaċiri, tant ħataq biżlek, tant imma tħat irribella, illi hemm ċans li tmur l-oppost liħor. Jien iltaqa' ma' nies jgħidu li jiena kont għamilt dieta. Dejjem rossu chicken li huwa skandlu, fis-sens illi ġismek għandu bżonn kull tip ta' nutrijenti. Ittieħ rossu chicken biss, mhux biex ħad tixba' mentalment, tiddejjaq, imma anke fiżikament. Ġismek għandu bżonn vitamini, nutrijenti minn ikel differenti. Ma dik number one. Jiġifieri min għalih illi minn hawn xarejn oħra ħajkollu figura aħjar u qed jiekol rossu tiġiġ molli kuljum. Normalment. Apparti li anka ngħidha ta' dwejja u depressat. Imma mill-banda l-oħra qed jagħmel ħażin jew qed jagħmel tajjeb? Ġan, qed jagħmel ħażin totali. Għax inti anka avolja ir-rossu chicken minnu nnifsu mu qed jagħmel xejn ħsara li tieħu rossu chicken il-ħin kollu lilhom biss, ħażin mentalment, ħażin fiżikament. Għax hemm dak li anke jgħidulu r-rebound effect. Illi meta mbagħad inti wara dal-perjodu laqqas nafx naqbad insejjaħlu ta' dwejja, ħana jgħidulek ta' dwejja. Tikol dejjem l-istess, inti malla ħaġa tikol kif kont tikol qabel, ġismek bħal bandla, jekk inti mort ħafna l-qudiem, ħajjiġi lura ħafna. U din arawa mhux biss min jiekol rossu chicken biss, għax da jista' jkun Ġan, illi qed tikol biżejjed rossu chicken, jiġifieri qed issostni ruħek biżejjed biex niftehmu. Imma narawha l-aktar f'min jiekol mill-inqas. Illi jagħmel dak is-sagrifiċċju jekk jista' jkun jiekol ta' dama biss, jew tuffiħa biss ġurnata. Malli ta' biżlek u xbajt. Tajjeb, daqgħod ikol normali u tara dak il-pizza jispara l fuq. Għax imbagħad mentalment u fiżikament ġismek ikollu bżonn jirpilja. U jirpilja billi jerġa' jtellek il-pis kollu lura f'ħakkatajn u hemm min iżid miegħu. Jiġifieri min qed bħalissa tgħaddilu minn moħħu illi huwa ħafna, illi dak li jkun jgħidlek ħanagħmel dieta stretta. Ħanagħmel xahar dieta stretta, ħanara kif nagħmel ftit forma ta' taħriġ, ħalli nerġa' daw 8 kilos illi għandi żejda u 10 kilos nitlifhom. Ekku. Dak qed jagħmel sagrileġġ. Bla dubju ta' xejn, jiġifieri coaches, nutritionists, dietitians, tobba kollha jgħidulek tagħmilx dik l-estremità number one. Għal diversi raġunijiet Ġan. Mhux biex inbeżza ma realtà. Hemm min anke storda pereżempju kien qed isuq badħel ġuħajt. Għandek min pereżempju illi beda jitlef xahru, għandek min speċjalist tal-bidrib. Dak huma l-każijiet estremi imma li jeżistu. Fuq affarijiet reali, jgħidu ma spiċċajx l-istar ma ġalewx accidents għal grazzja talla. Inti jekk ħad titlef il-pis f'daqqa, l-aktar li titlef malajr huwa il-muscle, huwa t-toning tiegħek. Mela inti mhux tab xejn wara dita stretta minkejja l-inqas fis-sizes. Ħad tiġi mpaħpa. Ħad tiġi mpaħpa. Hemm min jgħidlek jiena ħej kuntenta issa nilbes libsa size iżgħar, żewġ size iżgħar, ma tal-mistħija. Jekk jiena mmur meta narani pereżempju qabel ma neħasel, jew meta mmur il-baħar għax qed nara kollox imdendel. Hemm min jgħid aħjar kif kont, kelmek straight. Għandi ħabiba tiegħi li tgħidli isma' aħjar kif kont. Għax li għamlet kif qed tgħid inti. Aħjar kif kont għax kont iktar maquda milli issa dan papħa. Huwa qed tippenikja kif tidħol fil-imbieħ. U fuq bażi ta' kuljum, forsi l-ewwel ġurnata. Dik tgħidli jekk għandna ħin x'ix tista' tagħmel di? Mhux bħalek. Mela, ħanibdew pass pass sara. Fuq bażi ta' kuljum forsi l-ewwel ġurnata għax inti qatt ħafifa u salej li tkun għadek tikol normali ma tħoss xejn. Però mbagħad tibda tistordi, tħossok kajjena, hemm min jgħidlek ma sitta jkolli bżonn norqod sirt. Inqum ħażin, norqod ħażin, dejjem moħħni fl-ikel, bin-nervi, ma nista' nifoka fuq xejn. Qed jurik is-sintomi kollu ġismek li dak li qed tagħmel huwa ħażin. U nifhem illi għax qegħdin tajt fi żmien, allura x'issa sajf wara l-bib allura isu l-loġika tgħidlek mela xi ħaġa estrema. Però fil-verità issa, anzi, huwa żmien illi inti tibda tirranġa daw iċ-ċoċati. F'liema sens. Illi inti tapprezza. Illi jekk ħad titlef il-muscle issa, apparti li fi żmien il-baħar mhux ħad tidher tajjeb, number one. Number two, anka fit-tul ta' żmien, ħadd kull termet qed tispara f'saqajk. F'liema sens. Illi meta inti ħadd naqqas dan it-toning,
awtomatikament ġismek huwa aktar prone, jgħidulu, għandu iktar ċans li jżomm ix-xaħam. U b'mod normali, jekk nagħmlu bil-kontra, jekk nagħmlu l-exercise, apparti li grazzi għall-exercise ġan, naffordja jiena f'jum il-ħaddiem nieħu żewġ pastizzi, għax ħdimt għalih, ħraqtu minn qabel, u ġismi għandu bżonn iktar petrol, iktar ikel, milli hu meta ma jitrenjax. Ma dik number one. Apparti minn hekk, meta inti qed tagħmel l-exercise qed iżid it-toning. U dik kulħadd jaqbel magħha. Naqblu. Li ma jafux ħafna nies ġan huwa li meta żidt it-toning awtomatikament qed naqsu x-xaħam. Ġifieri meta inti qed iżżid it-toning permezz tat-taħriġ. Ekku, u apposta ħanżomm idea u ħanispjegalek aħjar. Ix-xaħam qed naqsu. Qed naqsu, bla dubju ta' xejn. Jiġifieri, bit-training żidt it-toning qed tidher iktar maquda u qed naqqas ix-xaħam. Mela bil-kontra, bdita estrema, jekk inti qed naqqas it-toning, iċ-ċans li ġismek issa dak li tieħi żommu bħala xaħam ħajola. U għandek min imma, u tajjeb illi hemmhekk ħatużanna l-livell ta' jdejk. Illi jgħidlek jien qed nagħmel training, jien ili għaddej 15, però l-miżin tiegħi ma ċaqlax da baqa' hekk. Proset tassew. X'ikun qed jiġri? Mela idejja minn hekk ħanġibhom hekk issa ġen. Flima sens. Mela, bejn wieħed u ieħor, il-pis ta' xaħam huwa madwar 3 darbiet ta' toning tal-masil. Mela jekk dan huwa pereżempju kilo ta' masil, madwar 3 darbiet tiegħu huwa kilo ta' xaħam. Mela jekk persuna ġan tilfed daqshekk xaħam, imma żiedet daqshekk toning, il-miżin baqa' l-istess, imma d-dera hija totalment differenti. Il-famużi inches pereżempju għalhekk imberkin, għax inti nduna tajt iwa jiena minkejja li għadni pereżempju 70 kilo. Ta' kif il-marelli il-qazzet iġini aħjar, kif pereżempju dik il-libsa qed toqgħod aħjar, għax naqas ix-xaħam u żied it-toning. Min ovvjament qed jagħmel it-training ta' toning ta' għax hemmin jgħidlek li dak alla jbirek rabbejtu masil. Minn ma jkunu qed jagħmlu training biex isibu skuża għalfejn mhux jonqsu jgħidu illi bi-training. Skont xi training. Il-mixi biss ħankun kategoriku kif dejjem kon ġan mhuwiex biżejjed normalment biex titlef ix-xaħam għat-tul ta' żmien. Jekk tkun persuna magħmula kbira u tibda minn ftit passi ħajjejnuk. Però għal min minna mhuwiex obese ħafna tajjeb, normalment il-mixi biss mhux biżejjed. Però tajjeb ħafna għal moħħ. Dik number one. Ġan, fejn xtaqt nasal illum? Tista' jew oġġett taħdem għalih u dejjem hekk trid tagħmel, jew jista' oġġett apparti li inti taħdem għalih jiġdek lejh. Mela jiena l-appell tiegħi għallum anke naf dawk il-ħafna nies li s-soltu ma jistgħux jarawna ma llum qed jarawna huwa sib xi ħaġa li tieħu gost tagħmel. Għax dik ħadd iġbdek lejn l-eżerċizzju. Tippreferi tmur ma' tfal tiegħek tisfen x'imkien? Mur. Tippreferi tmur ġo pool? Mur. Tippreferi tagħmel kif nissuġġerixxi l-aktar jiena personali l-exercise f'ambjent ta' grupp fejn hemm ħbieb oħrajn li qed jagħmlu session miegħek? Ġifieri dak li jħossok tajjeb, ibda minn hemm, għamlu. Tipprovax tisforza xi ħaġa. Għajt jiena dal-oġġett nimmaġinani nagħmlu bejn wieħed u ieħor 3 darbit fil-ġimgħa. Issa jiena għax nifhem illi 3 darbit fil-ġimgħa jista' jkun wisq għal xi nies, nissuġġerixxi ħafna l-exercise isir nofsija. Imma nofsija sura ta' nies 3 darbit fil-ġimgħa. Number one. L-ideali il-parir tiegħi huwa li dejjem ikun hemm coach jew aktar minn coach wieħed preżenti għal dak li qed tagħmel. Ħalli mhux biss tkun taf x'inti tagħmel, imma kif tagħmlu u għalfejn qed tagħmlu. Bħal kollox fil-ħajja. Nissuġġerixxi wkoll li jsir f'ambjent ta' grupp. Fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Mela jekk jiena qed kelma qabel, qed kelma wara, ispirajt ruħi minn persuna A, tallimt minn persuna B, dak ħanieħu gost nagħmlu aktar. Għalhekk il-famuż 5-a-side jaħdem ħafna wkoll. Issa l-parir tiegħi huwa illi billi wara xi 5-a-side lemmu law tieħu birra, all right, jekk taqbdu vizzju, jekk tagħmel xi lejn tixrob, ir-riżultat ħajkun backfire. Eżatt, għar milli. Birra wieħed jgħaddi il-kwantità hija problema. Huwa żejjed. Grazzi ħafna lilek Matteos, nawguralek illi tkompli tgawdi l-jum il-ħaddim u napprezzaw ħafna li kont magħna hawnhekk. Grazzi lilkom tal-istedina. Thank you. Tal-lum f'din ix-xandira diretta illi tkompli magħhom minn hawn ftit tal